Maria Efimova, r-Russa li Daphne Caruana Galizia dejjem iddeskriviet bħala is-sors tagħha dwar il-kumpanija e-Grant u l-allegazzjoni li din hija tal-familja tal-Prim Ministru, reġgħet irtirat biċ-ċoħra. Issa qed tgħid li qatt ma kellha dokumenti minn Pilatus Bank. Wara li sar magħruf li quddiem il-Kumitat tal-Parlament Ewropew qalet li ma kinitx is-sors oriġinali ta' Daphne Caruana Galizia, issa spiċċat tgħid li lanqas dokumenti m'għadditilha. Dan minkejja l-impressjoni li pruvat tingħata għal xhur sħaħ li faċilment wieħed jirreferi għaliha f'kitbiet u diskorsi li saru. Dwar dan il-każ, deskritt mill-Prim Ministru bħala l-ikbar gidba politika fl-istorja, Daphne Caruana Galizia qatt ma ppubblikat dokumenti. Bir-Russa, li fost oħrajn għamlet allegazzjonijiet folos kontra l-ispettur Jonathan Ferris, issa qed tgħid li qed titkellem biss mill-memorja, milli tiftakar, qed tgħid Efimova. Dan minkejja li Ivan Camilleri ta' Times of Malta kien qal li r-Russa id-dokumenti għaddietom lill-Kumitat tal-Parlament Ewropew. Xi ħaġa oħra li allura ir-riżultat f'gidba. Wara li ħareġ ir-rapport tal-Parlament Ewropew li allura żied u mhux naqqas id-dubji dwar il-kredibilità tar-Russa, Manwel Delia qed jipprova jerġa' jagħtiha l-ħajja. Dan biex iżomm l-kelma tiegħu li jkompli fejn ħalli Daphne Caruana Galizia. L-eks impjegat ta' Austin Gatt li Efimova intervista fuq il-blog tiegħu biex irrepetiet dak li kienet qalet ma' Malta Indepdent u Daphne Caruana Galizia fix-xhur ta' qabel l-elezzjoni ġenerali. Miegħu kellha terġa' tikkonferma li mhix is-sors u issa ntqalek fl-Malta. Efimova confirms she has no documents from Pilatus Bank that can support her claims and is speaking solely from memory. Bekk, wara xhur nisimgħu li l-eks kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil jgħid kemm huwa jemmen lil din ir-Russa li għaddiet it-tarif u hija xut ewlieni, issa spiċċajna biha tgħid li mhix xut ewlieni xejn. L-inkonsistenzi ta' Efimova ġibdu l-attenzjoni ta' karikaturisti li fil-gazzetti tal-ħadd għamlu lilha bħala s-suġġett tagħhom. Il-karikatura tal-Malta Today turi lil David Kaza jinħasat wara li qalet li mhux is-sors, filwaqt il-karikatura tal-kulħadd turi kif jiżviluppaw l-affarijiet. L-uniku konsistenza sa issa f'dan kollu kien il-Prim Ministru li wara li talab inkjesta maġisterjali kien qal li jirriżenja jekk tinstab nitfa' verità. Sfida li Simon Busuttil baqa' ma laqax meta mistoqsi jekk jirriżenjax jekk jinstab li hu gideb.